Il-Kummissjoni Ewropea laqgħet l-abbozz ippreżentat minn pajjiżna bħala parti mill-Pjan Nazzjonali għall-Enerġija u l-Klima. L-Istituzzjoni Ewropea elenkat 5 oqsma li fihom rat żvilupp pożittiv fosthom dwar ix-xogħol kontinwu fis-sigurtà tal-enerġija, id-dekarbonizzazzjoni fit-trasport, l-impenji internazzjonali taħt il-ftehim ta' Pariġi, it-tnaqqis ta' tniġġis u s-setturi ta' riċerka u innovazzjoni. Il-Kummissjoni Ewropea ddeskrivit il-Pjan tas-Sigurtà tal-Enerġija Malti bħala mod konvinċenti li jistabbilixxi miri u l-politika biex ittejjeb is-sigurtà tal-provvista tal-enerġija permezz tal-politika biex jiżdiedu rinnovabbli u miżuri li jsaħħu l-effiċjenza fost oħrajn. Dwar dan tkellimna aktar mal-Ministru Mirjam Dalli li hi responsabbli minn dan il-qasam fejn sostnit ukoll kif intlaqgħu pjani minn pajjiżna biex indirizza tniġġis mill-ġestjoni tal-iskart u anke mis-settur agrikolu. Kif qegħdin naraw li niddekarbonizzaw ċertu setturi tat trasport bi proġetti bħal huma x-shore to ship u anke fejn jidħlu affarijiet relatati mal-tibdil fil-klima u anke r-riċerka u innovazzjoni. Fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea faħret ukoll inizjattiva bejn Malta u Ċipru biex jippromovu attivitajiet ta' riċerka u innovazzjoni. Ma' dawn il-Kummissjoni Ewropea żiedet ukoll ir-rakkomandazzjonijiet biex il-pjan li għandu jiġi preżentat fil-verżjoni finali tiegħu sa' Ġunju li ġej ikompli jitjieb. Dwar dan il-Ministru Mirjam Dalli kompli tittenni l-mira tal-Gvern favur id-dekarbonizzazzjoni b'konformità mad direzzjoni Ewropea. F'Ġunju rridu naraw li nkunu qegħdin nagħtu iktar informazzjoni biex inkunu fit-triq li verament niddekarbonizzaw l-ekonomija ta' pajjiżna sas-sena 2050. Dik hija l-mira tagħna bħala pajjiż, hija l-istess mira li għandha l-Unjoni Ewropea u allura l-pjanijiet tagħna jridu jkunu qegħdin iwasslu f'dik id-direzzjoni. Fistqarrija b'reazzjoni għal dan il-Gvern tenna l-impenn tiegħu li jibqa' ta' spalla l-familji u n-negozji fid-dawl ta' żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija. Intqal li l-Gvern għażel l-istabbiltà tal-prezzijiet biex jassigura li l-ekonomija tibqa' dej b'ritmu tajjeb li tinsab fih u ntqal li din il-politika hija ta' interess primarju wkoll bħala għodda biex tiġġieled l-inflazzjoni. Minn barra hekk kien ukoll kif pajjiżna stabbilixxa pjan ambizzjuż għall-użu tal-enerġija rinnovabbli bil-mira li jintużaw riżorsi potenzjali oħrajn bħall-ibħra inkluż dawk il-barra mit-territorju tagħna. Il-Gvern qal li impenjat li jiżviluppa industrija tal-enerġija rinnovabbli barra mill-kosta għal tranzizzjoni lejn in-newtralità tal-klima sal-2050.